Wara l-avveniment organizzati tnejn filgħodu mill-Kamra tal-SMEs, il-ġurnalisti ta' Newsbook ifaċċaw lil Robert Abela b'domandi dwar dak li żvela The Shift News. Il-fatt li ġimgħa qabel ħareġ il-permess lil Joseph Portelli għal żvilupp massiġġ ta' 125 appartament qrib l-Irdum f'Tasannat, il-Prim Ministru mar jiekol mal-iżviluppatur fi klabb privata. Newsbook staqsew lill-Prim Ministru x'kien l-iskop ta' din il-laqgħa b'Robert Abela awtomatikament jammetti li attenda l din l-ikla filwaqt li mill-ewwel intefa' fuq id-difiża. Madankollu huwa qatt attent ħafna li jevita milli jsemmi isem Joseph Portelli. Iva jiena nibqa' naħdem fuq il-prinċipju. Abela derskomdu ferm meta mistoqsi f'liema ambitu ltaqa' ma' Portelli jekk hux bħala Prim Ministru jew bħala mexxej tal-Labor. Tieħdu ebda donazzjonijiet le. Għalkemm ma ċaħax jekk l-applikazzjoni ta' Joseph Portelli kienieġ diskussa ma' xi uffiċjali għolja tal-Partit Laburista jew saħansitra ma' membri tal-Kabinett. Kien is-sit The Shift News li żvela kif Robert Abela kien il-mistieden speċjali fi klabb privata organizzata minn Joseph Portelli jiem biss qabel l-awtorità tal-ippjanar ħarġet il-permess kontroversjali lill-iżviluppatur Għawdex għal proġett f'Tasannat imlaqqam mostruż minn ambjentalisti u minn bosta Awċin. U kombinazzjoni wkoll lejliet il-maratona tal-Partit Laburista li fiha inġabru fondi għal kampanja elettorali. Dakinhar minn Għawdex il-Labor ftaħar li kien ġabar is-somma rekord ta' 215,000 euro. The Shift News żvela li ġimgħu nofsilu wara l-indirizz attività tal-Labor propju f'Tasannat, Abela baqa' sejjer jiltaqa' ma' Portelli, l-iżviluppatur li ingħata permess għall-iżvilupp f'Tasannat. The Shift News jgħid li Robert Abela sar jafsew lil Joseph Portelli qabel ma sar Prim Ministru meta kien għadu qed idaħħal sa 28,000 euro fix-xahar għal konsulenzi legali lill-awtorità tal-ippjanar.